Merħba għall-episodju ieħor tal-podcast ta' Ġemma. Dan huwa l-ewwel episodju minn sensiela ta' 4 fejn ħanitkellmu fuq it-trobbija ta' tfal u fuq l-ispejjeż li dawn jiġibu magħhom. Għaldaqstant magħna ingħaqdet Miss Ruth Ciberras kif ukoll Miss Sherin Ċipriot. Nitlobkom tintroduċu naqruhkom, tibda inti Ruth. Mela, jiena Ruth Ciberras, social worker, professjoni tiegħi ta' social worker, inni social worker dawn l-aħħar 30 sena, però ħdimt ħafna fil-management ukoll. Jiena chairperson ta' Positive Parenting Malta fej aħna nimplementaw strateġija, però b'mod sempliċi ejja ngħidu hekk naraw li l-ġenituri insostnuhom u nużnuhom b'servizzi li jkunu adattati għalihom. Jiena CEO wkoll ta' Social Care Standards Authority u naħdem ukoll fil-vjolenza domestika. U inti Sherin? Jiena Sherin Ċipriot, senior midwife, ili midwife 27 sena, ħanalqu 28 sena jekk il-bambin irid. Bħala qisma aħna naħdmu kullimkien, qabel mbagħad nieħdu qisna il-post tagħna fejn naħdmu, kont naħdem fit-taqsima tal-kura intensiva ta' trabi, u mbagħad ili għal dawn l-aħħar 17 sena naħdem fit-taqsima tal-Parent Craft, il-Parent Craft Unit Mater Day, fejn noffru edukazzjoni lill-ġenituri li jkunu qegħdin jistennew tarbija, anka nigwidawhom f'ħafna aspetti, anka nibqgħu nissapportjawhom wara li titwieled it-tarbija, għandna servizzi anka oħrajn, nagħmlu anka courses lin-nanniet pereżempju, minħabba li dawn ikunu involuti fit-trobbi nanniet u qraba, għax kultant ikunu qraba mhux bil-fors ikunu n-nanniet. Ġieli konna l-opportunità immorru fl-iskejjel ukoll u anke nagħmlu isna promotion tal-professjoni tagħna anke ma' studenti, insomma nagħmlu ħafna affarijiet għal Parent Craft. Parent Craft mhux jgħid prattikament John Wards, imma tferxu vasta ħafna u llum bl-online għandna anke servizz jissejjaħ Ask the Parent Craft Midwife fejn ikunu jistgħu isaqsu mistoqsijiet u jiġu mwieġba. Tajjeb ħafna, importanti. Mela, meta koppja tkun qed tħejji ruħha għal tarbija? L-ispejjeż jiżdiedu xi naqra naqblu? Naħseb ħafna. Ħafna. Kont se ngħidlek naqra ħafna. Naqra ħafna u xejn. Kemm huwa importanti li jekk wieħed ikollu ċans li jipprepara u li jippjana l-tarbija jagħmel dan. Huwa importanti? Ħafna għaliex inti tittara għal xi ġdieħel ukoll. Issa illum nafu li t-tendenza hija li jkunu ikbar fl-età. Qabel konna tfal qisu early 20s, illum iktar hija early 30s, allura jkunu forsi spiċċaw jistudjaw, ikollhom il-loan, fil-maġġoranza dik tkun qisha l-istampa. Allura wieħed irid jara anka u kemm jiflaħ jibbaġittja u isaqsi. Għaliex forsi tkun qed taħseb mod imma tkun ieħor. Pereżempju, jekk inti taħseb li ħatmur Mater Day mela s-servizzi huma kollha b'xejn hemmhekk. Imma jekk inti tajt ma jiena rrid imur privat, mela saqsi għal xi ġdieħla, saqsi kemm huma l-ispejjeż jekk inti ħatmur għal privat. Jekk inti forsi il-mezzi tiegħek il-budget huwa xi ftit ristret, jekk taf xi ħadd forsi għandu pushcher kważi ġdida x'daw it-tfal joħorġu mill-affarijiet, anke ċertu ħwejjeġ, ċertu affarijiet li tuża, vera jħorġu minnhom malaj. Ġieli anke fuq is-social media naraw ċertu siti li jkunu qed jinbijaw vera bi prezzijiet baxx u jkunu kważi ġodda. Jiġifieri anke nsaqsu naraw. Issa, wieħed jippjana illa li x-tfal jista' jinqalalhom ċertu affarijiet li inti ma tkunx qed tistenna.
U anka jekk inti hemm ċertu injections, aħna il-gvern jagħti kollox b'xejn. Imma jekk inti trid tagħti xi ħaġa iżjed milli hemm. Ma spiża. Eżatt, tissaqsi biex tkun taf għal xi ġdieħla. Importanti li tippjana mbagħad u tara x'servizzi hemm anka min-naħa ta' sigurtà soċjali, jiġvera li jaqa' taħt il-Ministeru tagħna tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal fejn inti jidħlu benefiċċji soċjali. X'għandek maternity leave, xemm il-parental leave. Pereżempju, bonus ukoll. Il-bonus jiżdied ukoll. li jiżdiedu kemm hu li jekk ikollok l-ewwel tarbija, tieni tarbija. Hemm ħafna miżuri li jista' jkun ma tkunx taf bihom. Pereżempju, kont qed nitkellem ma' persuna għandha tarbija ta' 10 xhur u laqas taf li l-ġenituri għandhom parental leave 4 xhur bejniethom, xarej imħallsa. Bdi baqgħet ċassa lejja tilla mela dak jeżisti. Importanti li jsaqsu ċemplu jsaqsu. Li inti Tinforma ruħek. għandek xarej imħallsa li forsi ma jkollokx il-paga full imma inti qed ittik iktar ħin mat-tfal, mat-tarbija li hu iktar li xi kultant għalihom ikun iktar importanti. Jiġifieri wieħed anka bit-tax cuts issa u daw il-miżuri kollha wieħed jara qisu u jippjana u xiflaħ. Dejjem irridu nieħdu qisu u dejjem tħalli ftit flus li tajt ismek inqala xi ħaġa. L-emergency fund għax tarbija żgħira inti ma tafx. Xajinqala le tista' tagħmel pjanijiet kollha tad-dinja u ma tafx. Mater Dei l-isptarijiet tagħna tajt il-midwife kollox b'xejn. Aħna Positive Parenting Malta anka s-support psikoloġiku li noffru huwa b'xejn. Imma li inti taħseb forsi li sejra x-xogħol wara il-parental leave li għaddu dawk l-4 xhur u nofs u forsi jinqala xi ħaġa. U tibqana iktar. Dejjem tajjeb taħseb għalli jista' jkun. Għadhom affarijiet li jistgħu jiġru lil kulħadd. Ovvja l-kulħadd. Min naħa tiegħek, kemm taħseb li huwa importanti li jippjanaw minn qabel? Minħabba l-ispejjeż li ovvjament huma qegħdin hemm u ma nixxi ngħidu. Jekk tiżdied persuna oħra u spejjeż ħajkun hemm żgur. Li tippjana minn qabel huwa ideali u li tippjana minn qabel mhux biss bħala affarijiet li trid tlesti, hawnhekk bħala midwife tajjeb illi inqajjem ftit dan il-punt avolja forsi ftit barra mis-suġġett, però inħoss li huwa importanti. Meta wieħed jippjana minn qabel anka il-lifestyle biex ikollu tqala b'saħħitha. Ġifieri li wieħed jippjana tqala mhuwiex importanti biss mill-lat finanzjarju biex jiena nippjana, imma anka biex jiena nipprepara il-ġisem tiegħi bħala il-mara biex ikolli tqala b'saħħitha. Li nibdew nieħdu l-folic acid pereżempju minn qabel, nieħdu dieta tajba, nagħmlu eżerċizzju, min ikun ipejjeb, jieqaf ipejjeb, ma tixrobx, ma tabbużax minn sustanzi, ovvjament. So, di ħassejt li kelli ngħidha barra mis-suġġett, però bħala midwife inħoss li hija ngħidha b'responsabilità kbira. Jekk inti tifranka mis-sigaretti u tista' titfaħħar iżjed fuq dieta b'saħħitha. Però nieħu ftit minn spunt illi semmejt inti diġà li tista' tixtri affarijiet li huma second hand, m'hemmx għalfejn tixtri kollox ġdid. Aħna waqt il-lectures tagħna waħda mill-lezzjonijiet tkun appuntu fuq xi preparaw għat-tarbija. Kemm għalihom, għall-omm, kemm għat-tarbija, affarijiet li forsi nipprepara għad-dar. Pero nixtieq inqajjem punt importanti għaliex waħda mill-affarijiet li nafsu fuqha aħna hija s-sigurtà fit-tfal. Tajjeb, u għalkemm il-biċċa kbira tal-affarijiet tista' tissellifhom għax l-affarijiet jinħasslu għal-huma pereżempju ħwejjeġ, tajjeb, kutri, puxċer jekk ikun għadu tajjeb, prem. Però hemm affarijiet illi b'responsabilità ngħid illi aħjar ma
jisselfux Ma jinxtraw u ġodda. dawn jinxtraw Jinxtraw ġodda. ġodda u xorta niċċekkjaw id-data tal-manufacturer. U Alright. dawn huma il-car seats. Alright, u dak anke meta Tajjeb. joqgħdu ċertu tul ta' żmien fix-xemx u xejn. Yes, għaliex il-car seats għandhom expiry date, anka jekk jidru tajbin, m'għandniex nisselfuhom jew nixtruhom anka second hand, apparti illi għaliex jistgħu jkunu skadew, però jekk ikunu kienu involuti f'xi Incident. inċidenti, dawn ma jibqgħux siguri. Iġifieri biex inkunu ċari, meta persuna barra minn fuq kulħadd ma tista' tiġri għandha karsit u kellha inċident. Dak il-karsit daqshekk Għandu jinbidel. Idealment, dak il-car seat jekk kien inċident serju, dak il-car seat għandu jinbidel. bħal ngħidu aħna Bħal-crash helmet, bħal-crash helmet. Eżatt. okay, Mill-isptar bil-fors bil-car seat. Trid toħroġ irridu irru. joħorġu. Hija Il-policy. mhijiex Le? fil-verità. Alright. Il-policy tal-isptar u tajjeb illi nsemmu għax ħafna nisek jaħsbu. Il-policy tal-isptar u ħafna drabi għax jienatek anka minna Ek tal-ħwienet jgħidu. meta jmorru jixtru. Il-policy tal-isptar hija li inti ma tistax toħroġ bit-tarbija f'idejk. Tista' toħroġ bil-prem. Però tista' toħroġ bit-tarbija fil-prem jew inkella jekk inti għażilt li ma tixtrix prem, imma għażilt għax forsi iktar cost effective. Tajjeb, qegħdin nitkellmu fuq kif tista' Eżattament, kif se tifranka nifranka, ekku. il-flus. Inti tista' tixtri stroller tajjeb, Okay. pushchair tajjeb, li jibda from birth, li jibda mitwelid, jiġifieri li jkun jinżel ċatt għax it-tarbija importanti ħafna Punt. illi tkun ċatta. U tista' toħroġ bil-prem jew bil-pushchair mill-isptar minn ġo s-sala. L-importanti li ma toħroġ bit-tarbija f'idejk. U huwa daqstant imbagħad importanti u responsabilità tal-ġenituri. Jekk ħatobjaw ġo karozza għandek. Il-karozza Naħseb il-car seat huwa Għandek komdu għax tkun il-car mill-ewwel seat. ġo fija. Tajjeb. Tixterġa taqilha. Il-problema li nsib jiena bħala midwife u forsi jgħidu li naqra fissata fuqha, però jkolli ngħidha illi llum il-ġurnata u tajjeb kieku nagħmlu naqra survey u naraw naqra meta nkunu qegħdin barra u nosservaw ftit iżjed x'isir barra Fit-triq. f'xi restorant tajjeb, illi ħafna nies illum il-ġurnata għax isibuha komda li l-baby qiegħed ġol car seat mill-ewwel u mbagħad klipjajtu fil-pushchair, il-baby baqa' rieqed għaliex ħafna babies fil-verità meta jkunu barra u meta jkunu fil-karozza u meta jkunu qegħdin jippassiġġaw iktar jibqgħu rieqdin u dawn il-babies qegħdin jagħmlu ħinijiet twal ġol car Li ma seats. jistawx. Li mhux tajjeb Mhuwiex għalihom. tajjeb għalihom, mhux biss ħabba darhom, imma mhux tajjeb għalihom minħabba anka kif jieħdu in-nifs ġo dawn it-tip ta' car seats. Għaliex it-tfal m'għandhomx neck control it-trabi ta' twelid, ħafna drabi f'dawn it-tip ta' seats rashom tkun immejla jew inkella maċċinga u tista' taffettwa anka kif jieħdu n-nifs. Ġifieri f'dan il-każ li inti jkollok stroller jew prem fej it-tarbija tista' timtett ċattaq mhuwiex kapriċċ f'dan il-każ qed ngħidu huwa bżonn. Huwa bżonn, ġifieri qed ngħidu qed taħli l-flus. Ħanejdu Però tista' you can cut the cost. bejn inti Xiġifieri? tixtri xi ħaġa waħda li tservi kalkol. Eżatt. Hawn min pereżempju jixtri 3-in-1, m'hemm xejn ħażin tajjeb ħafna għandek il-prem, għandek il-car seat, jekk trid ma tużax il-car seat, ikollok il-car seat mal-ewwel fil-karozza, għaliex dak tridu anyway, għaliex il-car seat li jibda mal-pushchair dak il-babies ma jdumux joqogħdu fih għal tul ta' żmien, so eventwalment Titieħu. inti xorta trid il-car seat il-permanenti fil-karozza. U dwar dan importanti li nsemmi punt ieħor. Hawn min once li jaqleb mill-car seat ta' 3-in-1 biex niftehmu u jaqleb għal car seat il-permanenti fil-karozza, jixtri car seat li jeħel iħares il-qoddim biss mbagħad. Dak mhuwiex tajjeb. It-tfal iridu jkunu fit-tul kemm jista' jkun bħala età, idealment up to 3 years, tajjeb, Iħarsu lura. barra minn Malta anka iktar ikbar minn hekk, tajjeb, trid tara ovvjament ukoll il-weight u recommendations tal-car seat li jkollok. Biktar ma jdumu it-trabi u t-tfal iħarsu lej wara tal-karozza dik li aħna ngħidula rear facing
huwa iktar safe għalihom f'każ illi jkun hemm Incident. xi incident. U meta nitkellmu biex naqtaw l-ispejjeż, ġifieri dawn isibu car seats illi iservu rear facing u mbagħad jistgħu daruhom front facing ukoll biex ma jqogħdux jixxu tnejn separati, Yes. naqblu jeżistu. So, min ikun irid jaqta l-ispejjeż, għax xi ħaġa oħra li naraw ukoll, li naraw ħafna, tajjeb, li ġieli nixtru travel system, aħna li jiswew iżjed flus fil-verità u m'hemm xejn ħażin. Jekk tistgħu good luck to you, Jekk mhux tistgħu hekk? min jixtieq, però x'jiġri mbagħad il-prema toqgħodlix fil-karozza, nispiċċa niġri bil-baby fil-car seat, jew inkella noħroġ biha din is-sistema meta hemm xi ħadd miegħi għax ma niflaħx noqgħod nalaqa Nabbiha. għax hija tqila. Tara pereżempju. tittara l-prattiċità wkoll. X'jispiċċaw jagħmlu ħafna nies jagħmlu ftit xhur bit-travel system U u jnaħħu. mbagħad imorru jixtru stroller. Mela jekk jiena speċjalment għandi ċertu budget iktar limitat, nista' jiena b'responsabilità nixtri mill-ewwel stroller tajjeb li huwa ħafif, li jinżel ċatt, li jibda from birth, U nibqa' fejn ngawdi. il-baby tiegħi jkun komdu, nista' nimmaneġġja jiena bħala l-omm. Mela tkun waħdek Importanti. ukoll. Tagħmel Għax naq ħafna riċerka drabi u tkun qabel. waħdek. Ma tridx inti toqgħod Eżatt. tiddependi Ħadd ieħor. li jiena ħajkolli lil xi ħadd miegħi u għaw forsi nieħu spunt importanti ħafna. Jiena għandi twins, so jiena għaddejt minna. Għandek? Għal min ikollu tewmin li dejjem anka ġieli jmorru fil-ħwienet u jissuġġerulhom pereżempju jew jaqtawlhom qalbhom għax bit-tnej fejn ħatmur. Le, Le, skużi, mhux hekk? ġifieri. Eżatt. Bit-tnej ħatmur kullimkien Kien, bħalma jmur ħatmur minn għandu ħadd baby wieħed. Li trid L-importanti. tagħmel inti tħaddem moħħok ħalli s-sistema li tixtri Tgawdija kemm tista' tgawdija kemm tista'. Anka ħabba finanzi. il-flus. Spejjeż u. Imma wkoll li inti tkun indipendenti u fejn Komda. trid tmur b'dawn it-tfal tista' taqbad u tmur u inti tista' timmaneġġa it-tfal u l-equipment li waħdek. għandek. U tkun waħdek għax ħafna mid-drabi Għaliex tkun inkella ħad waħdek. u- tispiċċa tingħalaq id-dar u Li mhux tajjeb nafu għalik. s-saħħa Laqas mentali Laqas għat-trabi. u anka tfal illi mhijiex tajba. Meta ngħidu pereżempju li l-affarijiet tixjihom second hand, jista' jkun li ma jkunx kasi tixjihom second hand, jista' jkun li għandek oħtok, ħuk, kuġina, Ma kellhom xek. tarbija. U Ma tawa, fiha xejn ħażin. ma La flax Billi- billi inti- Laqas xejn. Imma naqgħu naqra ta' tabu fuqha, jew jista' jkun ukoll mhix tabu imma huwa l-eċitament li ħajkollok tarbija u tixtri kollox ġdid. vera? Jekk Imma kemm joħorġu malaj minnhom it-trabi? Kemm Ħafna u inti l-ewwel net anka meta qed tlesti għall-isptar il-lista li tuk tittara li speċi ma tixxix ħafna żejjed għax inti anka l-pis tat-tarbija ma tkunx taf kemm ħajkun. Eżattament. Allura u ġieli jekk jasal qabel mela inti newborn ma jekk jasal ta' iktar minn 2 kilos mela dawk li xtrajt ta' xar kważi kemm il-libistom disposable. Eżattament. Għax ġibbisom darba. U da' zek. Ħafna nies jixxu. Ġifieri- Ikun anka eċitament u ngħidu L-eċitament. U anka inti tittara li tajt ma tonfox ħafna flus fil-ħela. Għax tant huma malijin l-affarijiet ta' trabi ejja ngħidu llum il-ħriq kolħad disposable. Mhux hekk. Ġifieri anka dik u timxi bil-weight imbagħad. Ġifieri inti jekk ħatixxi ta' newborn Ma mod. mhux hekk, Jekk ħatixxi Ma tix taf kollha lanqas għax jaf joħroġulek. Eżatt, ġifiri, ħafna affarijiet li inti tajt isma' di vera għandi bżonna jew ħanixxiek biex ngħid xejn. inkun Toffru xtrajta. l-lista. Iva, aħna Biex għandna jimxu l-lista magħha. tagħna biex jimxu magħha. Sfortunatament, u din ikolli ngħidha wkoll illum il-ġurnata fuq is-social media għandna ħafna nies illi jinfluwenzaw billi promotjaw ċertu affarijiet. ċertu affarijiet u ċertu prodotti. li Estravaganti. dispjaċini ngħid illi ċertu equipment illi jiġi promoted anka fuq social media mhux neċessarjament huwa sigur għat-tarbija. Għarri, tiġri mux tal-li huwa daqxejn Ħela. ħossus u ħela, imma U jiswa l-flus, jaf ukoll ikun imma perikolus. jista' jkun perikolus. Kemm importanti allura li dawn Li il-ġenituri jisaqsu, hekk kont se ngħidlek qabel ma jixtru xi ħaġa jkellmukom. Aħna waqt il-courses tagħna
insemmuhom dawn l-affarijiet, ovvjament imbagħad kulħadd huwa responsabbli ta' Mhux hekk. x'jixtri Daw għalih. adulti u fuq kollox. Għaliex dawn fuq kollox huma nies adulti u huma responsabbli għat-trabi tagħhom, però li ngħidu aħna ma ngħiduhx għal xejn. Aħna li ngħidu aħna anka minn riċerka li tkun saret, pereżempju nieħdu s-safe sleep. Safe sleep recommendations. Kemm ilhom li ħarġu fis-seħħ dawn il-safe sleep recommendations, pereżempju, li ma jkollniex ċertu affarijiet fil-kott meta għandna il-baby riqet li ma jużawx ċertu affarijiet bħal bumpers, bħal nests, bħal pods, li jitrabi ma jitħallewx fil-bandli, li jitrabi ma jitħallewx fil-car seats. Tajjeb, ir-rata ta' SIDS li hija Sudden Infant Death Syndrome kemm ilhom fis-seħħ dawn ir-recommendations ir-rata naqsed b'rata konsiderevoli. Allura l-affarijiet li ngħidu tajjeb inkunu qegħdin ngħiduhom għaliex tkun saret riċerka jkunu worldwide, dawn mhux nivvintawhom affarijiet nivvintawhom aħna, tajjeb, riċerka importanti. Jekk forsi nista' mmur lura għall-affarijiet li għadna li wieħed jista' jissellef għaliex jiena il-car seats, hemm ftit affarijiet oħra li ma nirrekomandax illi jisselfu. U ħansemmihom mela. just biex dak li jkun aware. Huwa is-saqqijiet tal-kott, il-kott jekk għadha tajba, jekk hija kott tajba mis-sodda tal-baby, ġifieri s-sodda l-kbira tal-baby, that's fine. Però is-saqqu aħna nirrakkomandaw li s-saqqu jinxtara saqqu ġdid. Okay. Tajjeb, u s-saqqu importanti li jkun ferm, dawn huma wkoll parti mill-Safe Sleep Recommendations, ġifieri li jkun qiebes, li ma jinżilx bit-tarbija. U li ma jkunx miksib bil-plastik. Anzi, li jkun waterproof. Huwa tajjeb. Hija importanti. Okay. Għaliex jekk mhux ħajkun waterproof, xorta trid tixtri a waterproof cover biex tattih għal xiex. Għaliex it-trabi bħalma nafu jirremettu, joħorġilhom minn ġo nepi, tajjeb, dak ħajinxtorob minn ġo s-saqqu, is-saqqu għandek bakterja u l-bakterja ħat immultiplika u hija perikoluża għat-tarbija. So inti trid xi ħaġa jew li tista' tattiha u tista' tbiddel il-cover u terġa' tifresh fuq in-nadif, jew inkella xi ħaġa li inti ħsilta soap and water, ixxottajta, frisht li sar nadif, and you're good to go. Okay. So is-saqqu importanti li jkun ġdid. U bottles, jekk ħajużaw bottles anka ġili jgħidulna għandi minn tal-baby liħor, pereżempju, bottles u gazazi ukoll idealment nixtru ġodda. One għaliex anka il-materjal jiddeterjora, dak hemm ħaddum tisterilizza u taħsel tajjeb, u anka minħabba il-gazazi li anka fl-istess baby tajjeb illi jiġu ċekjati u tibdilhom. Tajjeb, so bażikament dawk huma qishom l-uniku affarijiet li ma tirrakkomandawx illi wieħed jissellef imma jixtri ġodda. Il-bqija tista' tissellef. Suħu tal-aħwa jew. Ti forsi daqsxejn iktar mistoqsija għalik, Ruth. Meta l-ġenituri joħorġu fuq il-parental leave, idħul xi naqra kif għedna ħajonqos. Tintaqgħu ma' nies li jkollhom jinħolqilhom stress u li forsi jfittxukom għall-għajnuna u forsi tagħti xi rakkomandazzjonijiet biex dan biex jittaffa l-istress. Ija, l-ewwel net forsi nagħmlu appell hawnhekk lill-employers u ġvera jew nies li qegħdin f'karigi għolja li jippruvaw jifhmu daw il-ġenituri li qegħdin jibdew il-vjaġġ tagħhom illum ma tantx ikollhom tfal, jiġifieri nafu li l-birth rate Malta qiegħda baxxa, jiġifieri wieħed l-iktar kważi sa tnej, allura inti di ma tantx ħaterġa' tirrepeti ruha. Meta ħajjieħdu il-maternity leave għandek dawk il-14 weeks li huma full
skont il-paga tiegħek u mbagħad għandek dawk l4 ġimgħat li ħallas il-gvern brata inqas. Ekku. Ġifieri inti tista' tippjana l-budget tiegħek għaliex tkun taf li ħajonqoslok id-dħul. Issa, ġieli mhux kulħadd joħodhom illa għaliex jgħidulek inkella bil-loan Ma nlaħħaqx. ma nlaħħaqx għax Ekku. skont kemm tkun ukoll jekk inti single jew jekk għandekx il-partner idħul tiegħu, jiġifieri irrid wieħed Irrid jippjana, ħanejdu hekk. kollox. Però jekk imbagħad inti ġejt f'di s-sitwazzjoni, però fuq ix-xogħol tista' tirranġa anka forsi remote working mhux kuljum imma mqar darba fil-ġimgħa, flexi time daqskemm hawn illum Illum hawn ħafna iva. Għaw ħafna li rridu employers jew nies fil-karigi għoljien li jifmu li din hija fażi u tgħaddi. U dak l-employer ħajtik ħafna iktar u mbagħad dik il-mara tik ħafna iktar jew ir-raġel il għaliex inti qed tkun Tgħinhom. qed tgħinhom u qed telleva dak l-istress. Li huma. Kif edna ġieli edna, jekk inti fil-ħodu għamitlek it-tarbija ma tiflaħx, u l-midwife tista' tgħid taħjar minni żomma jiena għaddejt minnha bħalhom ukoll li filli daw jorqdu sew fil-ħodu U ma jifilħux. jqumu ma jifilħux. Dak l-istress li ħajinħoloqlok li inti titmur għax-xogħol u tittara ma minħat tħalli it-tarbija u huwa kbir, ġifieri, u dik ikollha ħafna mbagħad effett fuq is-saħħa mentali. Aħna ngħidu tal-hom mhux għax tal-missier li hemm, imma tipikament il-pressjoni tkun fuq l-hom. Lob, ekku. U dik għada xi ftit jowis li inti hija l-om li tittara se tagħmel bix-xogħol tagħha il għaliex kważi hija norma li l-om tibqa' mat-tarbija Ekku. u r-raġel imur lura x-xogħol apparti jissembla xartijiem ukoll li Tal-missirijiet. Iġifieri, iwa, toħloq stress, u ġvera, tippjana li u ġvera. U kemm taħsbu li relazzjoni tajba bej il-ġenituri? Ġu l-om u l-missier tat-tarbija, kif ukoll mal-familja kollha kemm taħsbu li jgħinuhom l-għajnuna tagħhom kemm tnaqqas dan l-istress? Is-support huwa importanti ħafna u naħseb xi ħaġa li rajna dan l-aħħar qisu s-support fil-komunità naqas qabel Naqas naqra kont mhux ħażin, toqgħod kulħadd jaf min inti Ekku. u forsi dik tiġbor it-tifla ta' dik u l-oħra tiġbor it-tifla tal-oħra u forsi dak is-support naqas. Ukoll inti kulħadd jaf lillum qabel kellek in-nanniet li Sa kienu nannit d-dar, illum in-nanniet nannit jaħdmu wkoll, allura dak is-support naqas drastikament ukoll, però m'għandniex għax naqtaw qalbna illa li xaw gruppi ta' ommijiet żgħar, għaw support groups, anka online. Aħna pereżempju bħala Positive Parenting Malta biex insaħħu relazzjoni bejn il-ġenituri, għandna programm online ta' 16 ġimgħa Parents as Partners. Dan huwa kollu b'xejn. No għandna żewġ sessions face to face, anka nofru l-babysitting aħna nħallsu aħna. L-għallu, Ġifieri, u da jiffoka ħafna, mhux kif trabbi, fuq ir-relazzjoni. kif taħdem bħala tim? Kif taħdem bħala tim, il għaliex inti jekk ir-relazzjoni ta' bej il-mara u r-raġel jew forma ta' koppja xillum għandna diversi familji, hija dik hija li taħdem bħala tim li tirrispetta l-xulxin, li l-opinjoni tiegħek mhux bil-fors tajba imma jien nirrispetta, Bettaħħa. li m'hemmx qisu dak it-tajjir, dak l-ajjat, Niddiskutu mhux li tiddiskuti. Diskutija naħseb li. Dak huwa ir-riċerkaturi li l-ittrabi jibbenefikaw ħafna minna u għalhekk da l-Parents as Partners huwa programm li jaħdem, huwa programm li kien beda barra minn Malta, kienet saret riċerka estensiva fuqu u li aħna nofruh il għaliex huwa evidence-based, xjentifikament dan huwa pruvat li jaħdem. Li jaħdem u li jgħin. Eżatt. Apparti jekk aħna nofru l-perinatal mental health huwa support psikoloġiku, għandna
pool ta' psikoloġisti jew terapisti li jifmu fis-suġġett flimkien mal-midwives naħdmu ħafna magħhom li jirreferulna każijiet ukoll li huma jaraw li għandhom bżonn għajnuna fit-tul. Dan huwa kollox b'xejn ukoll aħna ntuhom 8 sezzjonijiet biex nibdew bihom u mbagħad naraw ikollhomx bżonn iżjed. Dan naħdmu jitfit aħna nħossu li meta naħdmu jitfit anke l-ġenituri jibbenefikaw u l-aktar ħaġa importanti għalina li trabi u tfal jibbenefikaw ukoll. Jina naħseb u korreġini xejn forsi anke tara ħanti li qabel kienet li som kif kien jgħid il-Malti tfal għal-mara. Sewwa dak issa jinbidel qed nixxiftjaw fejn l-irġiel qegħdin jagħtu ħafna qed jgħinu ħafna iktar għax il-mara ovvjament reġgħet ħarġet taħdem. Però aħna nieħduha for granted li mara pereżempju ħatibqa' taħdem jekk ikoll office work, ħanibqa' naħdem sal-aħħar. Imma jista' jinqala li inti ma tkunx tista' taħdem sal-aħħar u jkollok titpoġġa bed-rest. Waqt li r-raġel jista' jgħinek kemm imma jekk ħatitpoġġa bed-rest, il-mara ħatitpoġġa bed-rest, jiġifieri il-mara ħatiqaf taħdem. U din hija forsi spiża li ftit jaħsbu fihax inti kulħadd joħlom li ħajkollu tqala normali li taf kif imma kemm hi realistika, kemm hija reali din ħaġa li jisma' inti tista' titpoġġa bed-rest u l-inkam ħajonqoslok qabel ma tixtri, tintaqgħu ħafna magħha. Għalija kienet reali ħafna x'jiena sirt naf li jiena pregnant ta' 8 weeks u waqaft naħdem ta' 9. Okay, all right. Ġifieri għalija kienet realissima, mhux reali. Ma jkollniex numru kbir minn dawn il-każijiet. Jiena għaddejt minnha wkoll. Huma affarijiet illi kultant jistgħu jiġru. Ġifieri inti tippjana u taħseb, però mbagħad ultimately trid tara s-saħħa tiegħek u s-saħħa tat-tarbija tiegħek. Għax inutli jiena ngħid mela jiena ħanibqa' nsostni ħanibqa' naħdem sal-aħħar għax irid ingawdi żmien wara mal-baby, imma jekk m'iniex ħanistrieħu m'iniex ħanoqgħod lura Biex ħajkollok il-baby. Biex ħajkoll il-baby. Taf kif? Ġifieri tiddejjaq tajda. U naħseb jiena fi żmieni kienu jemnu ħafna bil-bed rest ukoll. Ġifieri li tkun ilek 3 xhur 4 xhur jien għaddejt minnha ġifieri. Ġos sodda u rridu jieħdu ħsiebek u ma tistax tiċċaqlaq wara rest tiċċaqlaq. Skont ikun qed jinqalgħu skont il-bżonn. Nħossa li ma taġġaxbu fiha jiena. U mhux bil-fors tkun xi ħaġa fiżika. Le, żgur. Jiena kien hemm parti minnha fit-tfal tiegħi fit-tqala tiegħi kien hemm parti minnha li kienet problema fiżika, imma ħafna ikbar minnha kienet problema ta' saħħa mentali. Ġifieri illum għandna ħafna iktar awareness u ħafna iktar għajnuna fejn tidħol is-saħħa mentali. Il-fatt li inti tittoqgħod ġos sodda u tinkwieta u min jaf ċewden iktar ċewden vera għax ħanejlek. Dik se jkollha effett anka tipprova tkun pożittiva imma ma tistax taffettwa lilek il-partner kulħadd tal-familja illum ħafna koppji milli ikollhom it-tfal għandhom il-loan, jiġifieri jekk inti għandek loan ħajonqoslok income tal-loan irid jitħallas plus l-ispejjeż li taf li ħajnqalgħu tat-tarbija, l-ispejjeż u wara li titweled it-tarbija, jiġifieri dan joħloq stress kbir imma nħoss li huwa punt li ftit jaħsbu fih qabel, għax ovvjament ħadd ma jrid jaħseb fin-negattiv, ħadd jaħseb fil-pożittiv, però importanti li ikunu jafu li hemm dan iċ-ċans. Jekk tippermettili importanti li naħsbu naqra fl-irġiel. Mala. Għaliex itqala ddur ħafna mal-mara. Li sew ġifieri itqala ddur ħafna mal-mara u mat-tarbija, però qegħdin għalkemm nippruvaw però qegħdin lacking ħafna kif inħarsu lejn il-missier. Għax taffettwaħ jew ukoll. lejn il-partner. Taffettwaħ ukoll. Taffettwahom ukoll. Jiena fil-courses tagħna għandna session kombinazzjoni kelli waħda il-bieraħ u ġie diskuss ħafna u dejjem jitqajmu dawn il-punti minnaħa tal-missirijiet li il-missirijiet huma ħafna disregarded. U fil-verità, perinatal mental health in men, is-saħħa mentali fl-irġiel, bħala rata
ta' antenatal jew postnatal depression, għax ħafna nies jgħidu mela l-antenatal u l-postnatal depression xi ħaġa li tista' taqbad Żgur li lir-raġel. tista'. Din ir-rata roughly hija bejn 8 u 10%. Tajjeb, ta' raġel li għal diversi raġunijiet, hemm ħafna raġunijiet għalfejn, raġel jista' jkollu antenatal jew postnatal depression u tibqa' klassifikata bħala postnatal depression jekk tiġi sa sena wara li tkun twildet it-tarbija. U xi ħaġa li nistgħu nagħmlu bħala soċjetà u anke aħna bħala healthcare workers, tajjeb, nieħu lilna U aħna soċjali wkoll. u intom ukoll, tajjeb, illi nagħtu we acknowledge Il-raġel, l-raġel. Per eżempju, l-bieraħ saqsejtom, għattilom kemm il-darba mortu għal-vista, per eżempju. U xin tidħol minn ħajara l-mara, jgħidlek, inti, kif inti, ma triċ ħafna. Le, ma jsaqsux. U kolla jgħiduli xejn jenisni invizibli anka knejdlu bonġu laqas jgħidli bonġu it-tabib, per eżempju, kien hemm raġel għalli, per eżempju, għallina laqas knejdlu bonġu għas jikkalkulani it-tabib jisni parti mill-amara hemm ġew. Għax ovvjament titqala tiġi assoċjata mal-mara. Ma that shouldn't be. Eżatt. Għalli xi Taffettwhom raġel jaffettwhom ukoll u kif qegħdin nitkellmu fuq il-finanzi, għax illum il-main topic U għal-finanzi. u għal-finanzi, waħda mill-main causes għalfejn l-irġiel ġieli kollhom depression hija minħabba il-pis finanzjarju speċjalment jekk il-mara ħajkollha tieqaf taħdem għal ftit żmien kif qegħdin ngħidu forsi kellha tieqaf ftit fil-pregnancy jew wara li titwiled. Għax il-pis jaqa' kollu fuqhom mhux Għax il-pis iħossu li qed jaqa' fuqhom mela l-loans jibqgħu hemm, l-ispejjeż jiżdiedu u għalkemm ma nieħdux gost nitkellmu fuqhom dawn l-affarijiet imma ma semmejniex ukoll li tarbija tista' titwieled b'xi problema. Ekku. Ġieli konna nsifru bit-tfal, ġieli jinqalaw dawn l-affarijiet li ma neħdux pjaċir meta ġejja tarbija fid-dinja, l-aħħar ħaġa li rridu naħsbu fiha, ma hija realtà. Imma hija realtà tal-ħajja li kultant niltaqgħu magħha li il-koppja it-tnejn ħajbatu, però il-missier li jħossu li huwa il-provider tal-familja. U fl-istessin outsider ukoll għax kif għedna tqala tmur in-nies jarawha il-mara u tarbija huwa vera, u anke li ġibni konxja forsi ir-raġel huwa parti jien hekk inħobb ngħidilhom, ir-raġel huwa parti importanti ħafna mill-equation tal-familja. Ekku. Ġifieri rridu nieħdu ħsieb. Bil-koppji li qegħdin naraw aħna anka meta konna qed nippruvaw dan is-servizz u naraw kemm ħajjiġu koppji, fil-fatt kellna xi 3 irraġel li ġie għat-terapija li aħna għedna wow, it's a first. U kien hemm istanzi fejn ċemplu huma, jiġifieri jgħidulek isma' qiegħed ħażin għandi bżonn. U dik hija xi ħaġa li ma rridux niddejqu nitkellmu fuqha illa għaliex l-irġiel għandhom il-feelings tagħhom, l-irġiel huma sensittivi daqs in-nisa, jaħsbu ħafna, jista' jkun mhux jorqod, irid imur għax-xogħol, tarbija ġejja fid-dinja, speċjalment jekk l-affarijiet ma jkunux ġejjin sew, anke jkun hemm problemi żgħar ukoll jibdew jarawhom kbar speċjalment l-ewwel tarbija, jiġifieri kemm importanti li aħna mhux biss niffukaw fuq il-mara imma nagħtu każ fuq ir-raġel ukoll u wkoll rridu ngħidu lir-riċerkaturi li jekk inti l-mara hija depressed dik tista' id-depression tgħaddi anke fuq ir-raġel. U vice versa. Anke jekk ikun hemm ir-raġel li għandu depression, il-mara iktar likely li jaqbada. Jiġifieri aħna ta' madwar ejja ngħidu hekk. Irridu noffru support il-koppji kulħadd minna qal jista', però is-support huwa importanti ħafna. Għat-tnejn.
Għat-tnejn. Għat-tnejn. Xi benefikaw it-tfal fl-aħħar mill-aħħar. U forsi il-koppji m'għandhomx jisom jgħidu le m'għandniex bżonn, għax naħseb jew forsi x'naqat għall-mistħija, jew forsi jaħsbu li huma jekk jgħidu iva jisu mhux ileħħqu allura u ħajġu ġudikati. Li di m'għandix tkun li inti hija l-ewwel esperjenza tagħkom anzi tal-madwar jieħdu pjaċir jgħinu wkoll irridu naraw li ma nindaħlux. Dik hemmhekk nidħol jiena lessons tan-nanniet li ngħidilhom li ħanorhom orka tajba. Tindaħalx u il-parents ituni l-instructions x'ngħidilhom biex ma joqogħdux itefftu ħafna fil-baby, ma joqogħdux ibewsu ħafna fil-baby. Jew jerfgħu il-baby darruh li dej u mbagħad u x'in jaqbad jikbu inti tibqa' bil-baby biss xorqod. Però l-idejn dik hija Jamit, tiġivi. Iva, għansillom il-ġurnata. Dinkoraġġuhom li t-tfal jinżammu ħafna fuq l-idejn għaliex. Għana outdated is-sar. Ġifieri. Fil-fatt tal-idejn it-trabi żgħar għandhom bżonnhom l-idejn għaliex it's their only sense of security and comfort. Tajjeb, ġifieri differenti minn meta għandek baby kbar fejn jaf jekk qiegħed ħdejja fil-ħajċer u qed nikkummedja u nkellmu nitħaqlu u nkantalu qed jarani. We're communicating short għandu dik is-security li l-mami qiegħda u n-nanna qiegħda u t-tija qiegħda. Imma tarbija żgħira jekk mhux qed tinżamm. Jekk ma tħaddanix miegħek ma tafx li hemm dak il-security u dak il-comfort. Jiġifieri fil-verità din tal-idejn illum. Għandek dik tajjeb. Tox terfax ma Pero l-iżjed bħala relatives għaliex l-għajnuna hija importanti ħafna tajjeb. Pero jena nħobb ngħidilhom ukoll lin-nanniet u lill-qraba toffrix milli taf li ma tistax tagħti. Eżatt, asħaq tagħmel weda. Għaliex irridu nifhmu wkoll li n-nanniet jew il-qraba jaf ikollhom il-health challenges tagħhom, jaf l-impenji soċjali l-impenji tagħhom. So jiena nħobb ngħidilhom tweċċ dak li ma tistax dak li diġà taf, alright, da stajt tweċċ xi ħaġa mbagħad inqala xi ħaġa bħalma jinqala lil kulħadd fid-dinja. U kellna nibdlu l-pjan, da kulħadd jista' jinqalalu, però jekk inti mill-ewwel taf li m'intix ħatamilha. Taf li din għalik ħatkun diffiċli, aħjar ma twedix, ħalli l-koppja isibu xi ħaġa alternattiva. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. U kulħadd jgħin minn kif jista' u mhux il-koppji kollha jkollhom bżonn l-istess. U mhux kol koppja wkoll ngħidu kif inissib min jgħinha, ngħidu kif inhawn min. Speċjalment illum għandna il-barranin m'għandhomx il-familji tagħhom hawnhekk, jiġifieri dawn ikollhom challenges tagħhom ukoll. Mela qabel ma nagħlqu ħanitlobkom tagħtu daqsxejn informazzjoni fejn dawn il-ġenituri jistgħu jisibukom jistgħu jisibu l-għajnuna li jintkom toffru. Nibdew bil-Parent Craft. Parent Craft aħna għandna l-email tagħna li hija parentcraft@gov.mt. Għandna wkoll il-numri tat-telefon 25455123 jew 4 jew 5 jew 7 jew 8 jew 6. Għanna ukoll il-pages tagħna, għanna il-Parent Craft Malta, Having a Baby, Parent Craft Malta, Ask the Parent Craft Midwife, daw kollha qegħdin fuq Facebook. U dawn huma kollha b'xejn. Iva, dawn huma kollha b'xejn għax aħna il-platform tagħna kelli nsemmi il-Facebook għax that is our platform. Tajjeb, il-platform tagħna. Fuq il-magazin li sissadu jitqassam meta jmorru jiftħu il-file meta jkunu pregnant għandhom ukoll l-informazzjoni fejn isibuna, però jekk jinsew in-numri u jinsew kollox jistgħu jagħmlu parentcraft@gov.mt jibatu email jgħidu x'għandhom bżonn u aħna min-naħa tagħna u għandna anke is-segretarji tagħna
illi jgħinuna ħafna. Iwieġbu Illi iwieġbu l-queries. U minnaħa ta' Positive Parenting Malta. Aħna Ruth? wkoll fuq Facebook għandna l-page tagħna Positive Parenting Malta, l-aħjar jibatu fuq Messenger għax dik tkun private message. Naraw aħna biss, ġifieri għandi terapista li tara u tissortja u tissiftja dwar il-messaġġi u xi kollhom bżonn, anke jekk ikunu jridu kemm parents as partners biex jidħlu fil-programm jew inkella anke jsaqsu fuq il-perinatal mental health therapeutic support tal-Positive Parenting Malta jew anke meta ġieli jkollhom diffikultà aħna mbagħad nirreferuhom il dak is-servizz li jkunu li għandhom bżonn. Ġieli wieġbu aħna ma jkunx hemm bżonn nirreferuhom, imma jekk inkun hemm bżonn nirreferuhom ukoll. Il-Facebook page tagħna hija Positive Parenting Malta mill-ewwel titla' ġifieri fuq Facebook. Mela nirringrazzjakom it-tnejn. Jekk nista' ngħid ħaġa tal-aħħar, meta għadna li għandna l-helpline l-Ask the Parent Craft Midwife tajjeb però li ngħidu li din mhijiex servizz ta' 24 hours aħna maħniex bħala sala għax ġieli jibgħatu bil-lejl u jistennew risposta u ġieli tkun xi ħaġa urġenti. So tajjeb li nagħmel appell li jekk mhijiex xi ħaġa urġenti tajjeb at some point xi ħadd minna ħajkun xogħol, xi ħadd minna ħajiftaħ il-page ġieli ma ninsertaw ħadd minna xogħol fil-ġurnata x'aħna qegħdin team żgħir ħafna, però eventwalment ħanwiġbuhom, però tajjeb li nagħmlu l-appell fejn hemm mistoqsija li hija urġenti qed tħoss xi ħaġa, qed nara xi ħaġa, ġieni xi demm jew minix inħoss il-baby jiċċaqlaq jew ġralu ħaġa l-baby, importanti li jċemplu f'xi waħda mis-swali. Għaliex fis-swali ħajsibu, skużani mettix qabel. Sorry, biex problema. Però ġieli jaħsbu li aħna 24 hour service u jibdew jistennew ir-risposta dak il-ħin bħalma ċertu entitajiet, helplines oħra li huma 24 hours. So tajjeb ikunu jafu f'kassa emerġenza il-midwives fis-swali li ħajarawhom u jistgħu jirrispondu. Mela nirringrazzjakom. Ruth, lilek ħanerġgħu narawk fl-episodju li jmiss, tieni wieħed minn din is-sensiela, fejn ħanitkellmu fuq it-toddlers. Okay, ġri qabel ma jitlu skola issa. Nħeġġukom is-seguna. Grazzi u grazzi l-mistiedna. Grazzi lilek. Thank you inti. You're welcome. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li miss.